Il-kumpanija ta' ċeramika Maltija Mediterranean Ceramics ħarġet bl-idea li tagħmel rigal għal Donald Trump wara li reġa' ġie elett mill-Amerikani biex immexxi t-tieni leġislatura tiegħu. David u Brian Grima ddeċidew li għal din l-okkażjoni jibdew jaħdmu fuq set ta' mejda u erba' siġġijiet li jikkumplementaw dan ir-rigal, fejn il-wixx tal-mejda tikkonsisti minn xogħol li juri l-emblema tal-Amerikani u l-slogan assoċjat ma' Trump Make America Great Again. Din il-biċċa xogħol telqet minn pajjiżna fl-aħħar sigħat sabiex tibda triqita lejn l-Amerika u eventwalment tiġi ppreżentata personalment minnhom stess lil mexxej tal-Amerikani li se jkun qed jieħu l-ġurament tal-ħatra fl-20 ta' Jannar. Fil-fatt l-aħwa Grima qalu li issa qed jistennew id-data meta jkunu jistgħu jippreżentawha lill-President Trump fix-xhur li ġejjin. Insertaw li l-distributors tagħna huma tal-istess ideal tagħna li nappoġġjaw il-Trump. Batna xogħol f'Lulju għall-kampanja tagħhom, batna ħafna wejjed Make America Great Again and God Bless America u marru ħafna tajjeb qabel elezzjoni. U għadna li jekk jitla' Trump waħda mill-affarijiet li nagħmlu rigal u noħorġu b'diżin ġdid. Dina li inspiratna nagħmlu dil-mejda. U issa our next stage li ħanintaqgħu qed nistennew appuntament biex nintaqgħu miegħu nisperaw fil-viċin. Biċ-ċarti li ħadet ix-xogħol sakemm illum il-ġurnata nistgħu narawha lesta. Kif ħareġ ir-riżultat u rebaħ Trump, iddeċidejna mal-aġenti tagħna Amerikani li noħorġu dad-disinn tal-President Amerikan. Bdejniha xahar ilu, kien fiha ħafna xogħol iddettaljat, tajb wasalna fl-aħħar batnilhom ir-ritratti u batnilhom il-videos biex jikkonfermawna ma' barra, oġbithom, mexxejniha, daħħanija fil-forn u dan huwa r-riżultat finali li ħanibatu bejn u għada għall-Amerika. Flimkien mal-emblema hemm ukoll inkluż il-50 stilla bajda li jirrappreżentaw kull stat Amerikan u anke n-numri 45 u 47 li jirrappreżentaw il-presidenzi ta' Trump meta serva bejn l-2017 u l-2021 u l-presidenza l-ġdida li mistennija tibda fi ftit ġranet oħra. Din mhix l-ewwel darba li sar xogħol ta' dan it-tip tant li fl-aħħar snin ġew preżentati n-numru ta' rigali lil mexxejja tad-dinja, fosthom lir Reġina Eliżabetta t-tieni u lil Papa Franġisku. Intant meta ltqajna mal-aħwa Grima huma kellmuna wkoll dwar it-telqa fil-Crafts Village ta' Daqali, sitwazzjoni li ilha l-istess għal dawn l-aħħar snin. Din attrazzjoni kienet mistennija li tgħaddi minn trasformazzjoni grazzi għall investiment ta' bosta miljuni ta' euro kellha titlesta sal-aħħar tas-sena 2017. Iżda sal-lum 8 snin wara tħalliet nofs leħja. Aħna li nixtiequ li l-gvern jipprova juri naqra interess iżjed fil-villaġġ. Għax inħossu li l-gvern intelaq u ma ġiex jinteressa iżjed x'inhu jiġru ma jiġrix. This is our bread and butter. Aħna hekk il-40 sena. L-esperjenza li għandna, x'imdaqqiet ngħidu aħjar konna kif bqajna milli kif ġejna. Sfortunatament, ma nieħux gost ngħidha dik. Il-gvern tal-Labor kien wiegħed li dan il-villaġġ kellu jibda jiffunzjona fl-2021. Iżda minkejja dan, wara ħafna weddiet fiera, jidher li l-bejjija ta' dan il-villaġġ artiġjanali qed ibagħtu l-konsegwenzi ta' diversi nuqqasijiet li qed hemm fiż-żona. E kif dawn in-negozjanti qed jgħidu li l-villaġġ għadu mhux jiffunzjona kif suppost. B'ħafna bini tħalla nofs leħja. Dan apparti li t-turisti li jiffrekwentaw dan il-post qed isibuha diffiċli jgħidu jekk il-wienet humiex miftuħin jew le bit-toroq spiċċaw abbandonati.